U sabi għallu li teħtek, kien mux għallek ġejna, u jimmu għirtin podġeħde. U kif ħan ispiegalu li ma naxxet jiġri li jena rrit answers għax qed nara din l-istess ħajja tal-past life, dejjem l-istess vision. F'daqqa minnhom tlaqt in trance. Xejn, ġifiri fili ħankelmu, fili kull ma semmejtlu l-istorja bdiet bil-kelma wanka tanka u tlaqt in trance u bdejt nitkellem lingwa oħra. In the meantime u għat jismani imbat misli dinnaħa, il-shoulder ta' dinnaħa, il-shoulder ta' dinnaħa u misli il-nofs moħi li huwa third eye. U bdejt nikpi, konti xokjata, bdejt nikpi u imbagħad konti tinterter il-fatt li kont ġaġrat li mhux l-ewwel darba li nitlaq in trance u nitkellem din lingwa, imma ma sajtx nifhem x'qed jiġri. Imbagħad għalli li kien jaf li ġejja u kien pjanat li ħajitlaq 3 ijiem, ġifiri jitlaq mal-Buffalo, sax huma jagħmlu jitilqu 3 ijiem ma jieħdux mobile, joqgħod waħdu mal-Buffalo għax kienet infatti kien hemm ħajkun ceremony, ħajkun hemm Sundance li hu jillidja u dakinhar tas-Sundance ikollhom permess li joqtlu Buffalo wieħed biex jieklu it-tribes hija min qiegħed fit-Sundance. U kien sejjer jibda jipprepara u biex jitlob. Allura mhux ġast mur toqtol Buffalo, kien ħajibda jmur jipprepara is-ceremony. U bil-lejl l-spirits tiegħu għalulu biex ma jitlaqx mid-dar, ġifieri dakinhar l-għada jibqa' id-dar, ġifieri dan ħolma, tru ħolma u ħal informazzjoni mill-spirit. U kien ġiġarrani fil-ħolma, iġifiri u minn 3 għajat li partikolari għax kien jaf li ġejja jiena, ġifiri wiċċi raħ fil-ħolma. U baqa emmek, ġifiri dakinhar ma marx. U imbagħad kif konna din nitkellmu hekk, għalli tridu torqdu hawnhekk il-lejla it-tipi u torqdu fiha, għalli imma hawnhekk jiġu l-UFOs. Ġifiri jiġu fuq il-lent tiegħu. Sabdax għalli ju, ġifiri u għalli tiħux qata għalli għax ikonna ħafna visits. Fid-desert. Mhux fid-desert. Tista' tgħid il-lok eżatt. Il-location, Pine Ridge Reservation. Le qasnaf, di xi ħaġa li qed ngħidlek intlifna ġifieri qasnaf kif wasal f'dal-post. M'għandix idea kif wasal f'dal-post. Tlaqna Mirko ta' tlaqna. Jekk jidżlu hemmur ħanejlek. Hemm kartelluna dejjaq tawek. Il-vet qabditni migraine ma flaħx aktar. Konti daħarin immens bil-migraine li qabditni u sabbi ma rridux joqgħdu hemmhekk għax biżaw. Jiġifieri għax hu imwarrab, ma rridux joqgħdu fl-imwarrab u speċjalment bil-blue foes li jiġu jżuru. U tlaqtu jien konti daħażin ħafna bil-migraine, jiġifieri qabditni migraine li ma qasflaħt nitkaxkar kważi biex għax imbagħad ridna noħorġu sija u nofs il-barra biex insibu l-ewwel motel għax ma hemm xejn. U l-għada erġajt mort jiena, tipo rrit nerġa' mur u ma konniex nafu kif ansibuh il-post nerġaw, però somehow sibnieh il-post erġajna. U imbagħad kien qalli kif ħassejtek wara l-bira għatlu kelli migraine kbira ħafna immens, għatlu kont ħażin ħafna, tipo ġo toilet ġifieri, naqla. U għalli it's only normal, għalli għax infettitlek legal eye, li legal eye għalihom għalina hija it-third eye. Umbat u frizzatlu shoulder, ġifieri x-shoulder li idejh li ħadem biha fuqi ifrizzatlu kien miġuħ. U ma kienx jaffejni Malta, dan qatt ma ċaqlaq mill-Amerika, ġifieri ma kienx jaffejni Malta. U kull ma qalli it's written in the stars that your island will sink one day.
ġifiri Malta tħaterreq. It is written in the stars. U bil-qata li ħadd laqsaqsejtu imma kif, meta, taf kif, kważi dak il-ħin I let it go laqas kalkulajtu għax minnom ħadd qata tipo x'għad jiġri, tifhem? U qatt miegħu dakinhar stess ukoll. Imbagħad stidinni Ascendance li kienet ħassir dik il-ġurnata li ħanitlaq lura Malta. U għalli tidux tibqa' hawnhekk, u jikot qed niġri biex insib Sundance, ġifieri ma sibx waħda ġol-Amerika kollha, ma sibx waħda għax huma il-locations ikunu secret, ma trid irid tistiednek xi ħadd biex tista' tmur. U stidinni Ascendance tiegħu, imma jiena ma stajtx. Ma stajtx. Ma stajtx.